L-iktar periklu li għandek inti fil-ħajja tiegħek bħala ġurnalist huwa li jew tkun niżel dik it-tarġa u forsi tirwisaqajk. Jew tieħu xi xokk waqt li tkun qed titqabbad il-kompjuter. L-istorja tal-ġurnalist li ħadd 3 snin għal mitna mod ieħor, mhux daqskemm taqgħod tarġa l-periklu tal-ġurnalist. Wara l-kurunell Alex Dalli li dawk il-kliem meta kien intervistat mill-ġurnalist Mark Lorenz Zammit, kienu bosta li kritikaw blaħrax il-krim dispreġġattiv tiegħu fil-konfront tal-ġurnalisti fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li esprima solidarjetà mal-ġurnalisti u l-ħaddiema tal-ħabs. Id-dikjarazzjoni tad-direttur tal-ħabs li wara l-barax ta' kritika li qala spiċċa għamel speċi ta' apoloġija sab ukoll il-kritika ta' Andrew Azzoppardi, id-dekan tal-Fakultà għat-tisħiħ tas-soċjetà. U tal-apoloġija sabiex inkunu għadna kollox. L-apoloġiji irridu ftit stonku wkoll sakemm ma ġaluhx għax naħseb ġaluh. Brabta mad-dikjarazzjoni ta' Dalli, Azzoppardi fakkar dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia fejn qal li l-ġurnalista mhux ittarġa waqgħet. Illi mhux ittarġ waqgħet imma kien hemm storja sħiħa ta' abbuż u da mhux qed ngħidu issa għalhekk jiena nirrabjajt għaliex il-ġurnalist ma bedix jinkwita issa u llum il-ġurnalisti fit-80 forsi żgħir, forsi ċkejken ħdejja, ma nafx għandi 50 sena, forsi għandu 20 ma jiftakarhomx il-ħabib tiegħi il-kolonnel. Ġifieri jiena niftakar fit-tmeninijiet il-ġurnalisti x'kien jiġrilhom meta kienu jiffilmjaw u kienu jippruvaw jieħdu ritratti, jiftakruhom dawn l-affarijiet, ġifieri ġurnalist jagħti in the line of fire. Andrew Azzoppardi qal li Alla ħares inċekknu x-xogħol tal-ġurnalisti. Għaliex Alla ħares ma kenniex il-ġurnalisti sena b'mod partikolari u fis-snin li moddija. Għax kif kienet taslina l-informazzjoni? Min kien jgħidilna x'kienet jiġri Kastilja? Min kien jgħidilna x'kienet jiġri fit-taħwit fil-governanza li kien hemm? Id-dekan qal li meta min qed imexxi jidħol bejn l-istituzzjoni u min qed jixtar l-opera tagħha ikun hemm problemi kbar, b'referenza għal mod kif il-Ministru Byron Camilleri qed ikollu joħroġ onqu biex jiddefendi lil Alex Dalli. Għalfejn qed jispiċċa jkollu jiddefendi? He is simply risking being compromised, il-politiku. U tkellem ukoll dwar ħafna problemi li għatem fil-faċilità korrettiva fosthom l-iffullar u d-dewmien fis-sentenzi. Imma għandi problema li jordu nies f'ċella li tesa persuna 4 min nies, għandi problema li jkollok nofs dak il-ħabs u għanis li għadhom ma ġewx is-sentenzjati, issa ma nistenniex li joħroġ Jurgen bil-pledge, ma nistenniex li joħorġu nies li huma b'attentati taqtil serju bil-pledge, imma 400 nofshom jiġifieri għax hekk qal il-Kurunell Dalli daw in-numru li qal li l-ħabib tiegħi. Andrew Azzoppardi saħaq dwar il-ħtieġa tat-tagging u l-possibilità li priġunieri jiskontaw iż-żmien tagħhom f'servizzi fil-komunità.